Pajjiżna bħalissa għaddejja konsultazzjoni pubblika dwar l-hekk imsejħa eutanasja volontarja assistita. Fil-white paper ippubblikata mill-Gvern qed jiġi propost li persuna li tkun għalqet 18-il sena u tkun tbati minn marda terminali u li t-tobba jagħtuha 6 xhur ħajja jew inqas tkun tista' toqtol lilha nnifisha bl-assistenza ta' professjonisti mediċi fl-isptar jew id-dar. Nixtiequ nistiednuk biex tiżen sew u tara xi jfisser dak li tajt il-white paper għall-futur tiegħek u tal-maħbubin tiegħek biex inti tkun f'pożizzjoni li tagħti l-opinjoni tiegħek fil-proċess ta' konsultazzjoni. Dak li qed jiġi propost hu fil-fatt suwiċidju assistit. Jiġifieri li xi ħadd ikollu l-għajnuna neċessarja biex ineħħi ħajtu billi jieħu dak li l-white paper issejjaħ mediċina ipprovduta mis-Servizz tas-Saħħa Nazzjonali. Dan ifisser li biex imut il-pazjent stess irid jieħu doża li toqtlu. Dawk li qed jipproponu l-white paper qed jisħu li l-proċess fih diversi salvagwardji li jlimitaw min jista' jirċievi din it-taħlita li toqtol, kif ukoll jipproteġi kontra li qraba jew terzi jisfurzaw li l-pazjenti jirċievuha. Issa aħna nafu mill-esperjenza ta' diversi pajjiżi oħra li maż-żmien kollox imur għan-niżla. Dawn is-salvagwardji jispiċċaw u jiżdiedu dawk li jtemmu ħajjithom. Il-ħajja tibda ssir peace flok dawn u dmir mediku li jieħu ħsieb il-ħajja jista' jsir ukoll dmir li toqtol. Id-dritt li toqtol lilek innifsek jaf isir id-dmir li toqtol lilek innifsek. Imma rridu ngħidu wkoll li bis-salvagwardji kollha proposti u s-salvagwardji qatt mhuma ħielsa mill-abbuż, il-qtil ta' persuna waħda jibqa' qtil. Għalina kull ħajja umana hija għażiża u prezzjuża. Ħadd m'għandu jħossu li ma jiswa għal xejn. Min qed jaħseb biex itemm ħajtu m'għandux isib mill-istat assistenza biex jagħmel suwiċidju, imma assistenza biex jgħix b'dinjità, imdawwar b'imħabba u bossa. Il-kmandament ta' Alla la toqtolx li hu prinċipju mnaqqax f'qalbna u fil-qalba tas-soċjetà tagħna jibqa' dejjem jiggwidana f'ħajjitna. Ma jkun qatt li aħna nkunu kompliċi fil-qtil. Huma ħafna t-tobba li jarfu r-responsabbiltà li għandhom li jgħixu b'fedeltà il-wegħda li għamlu li jsalvaw il-ħajja mhux jgħinu fil-qtil tagħha. Bħala Knisja aħna narfu li din il-ħidma kostanti tagħna favur il-ħajja hi kontribut siewi li qed nagħtu għall-Istrateġija Nazzjonali għall Prevenzjoni tas-Suwiċidju f'Malta li kienet ippubblikata mill-Gvern ftit ġimgħat ilu. Din l-istrateġija li titlob konsistenza. Il-white paper bil-proposta ta' suwiċidju assistit f'każijiet partikolari timmina din l-istrateġija hekk importanti. Il-ħidma tagħna trid tkun dejjem favur ir-rispett u l-ħarsien tal-ħajja ta' kull bniedem. Nixtiequ nfakru l-kliem ċar tal-Papa Franġisku meta spjega li l-eutanasja hi falliment tal-imħabba, mera ta' kultura tal-iskart li fiha l-persuna m'għadix inħossuha bħala valur primarju li għandha nirrispettawh u nieħdu ħsiebu. Ta' bilħaq, l-eutanasja spiss ippreżentata b'mod qarrieqi bħala għamla ta' kompassjoni. Imma l-kompassjoni, kelma li tfisser tbati ma tinvolvix it-temma intenzjonata ta' ħajja, imma pjuttost ir-rieda li wieħed jaqsam fit-toqol ta' dawk li qed jaffaċċjaw l-aħħar stadji tal-pellegrinaġġ tagħhom fuq din l-art. Dan kien il-kliem tal-Papa Franġisku f'Mejju tal-2020.
2024. L-appell tagħna u biex l-isforzi kollha tagħna ikunu indirizzati mhux bli nipprovdu opportunità ta' suwiċidju assistit, imma f'direzzjoni oħra li tissaħħaħ bl-investiment kollu neċessarju il-kura paljattiva għal dawk kollha li jeħtieġuha. Nenfasizzaw li għal kollha biex ikollna l-aqwa kura possibbli sal-aħħar mument tal-ħajja. Il-koll nafu li baqa' ħafna xi jsir f'dan il-qasam. Għalhekk nappoġġjaw b'mod sħiħ l-impenji mniżla fl-Istrateġija Nazzjonali għall kura paljattiva f'Malta li l-Gvern ħareġ ftit ilu. X'inhi l-kura paljattiva? Kura ħolistika li tnaqqas ħafna it-tbatija. Mhix biss kura medika li ttaffi l-uġigħ, imma wkoll sapport psikoloġiku, soċjali u spiritwali. Hija għamla ġenwina ta' kompassjoni. Fi kliem il-Papa Franġisku, il-kura paljattiva waqt li tipprova ttaffi kemm hu possibbli it-toqol tal-uġigħ hija fuq kollox sinjal konkret ta' qrubija u solidarjetà ma' ħutna li qed ibatu. Fl-istess waqt, din l-għamla ta' kura tista' tgħin il-pazjenti u l-għeżies tagħhom jaċċettaw il-vulnerabilità, il-fraġilità u l-limitazzjonijiet li jimmarkaw il-ħajja tal-bniedem fuq din l-art. F'dan is-sens huwa f'waqtu l-użu ta' mediċini biex itaffu it-tbatijiet tal-persuni f'qagħda kritika u li jiġu amministrati mhux bil-ħsieb li tingħata l-mewt imma biex itaffu l-uġigħ. Ukoll jekk bħala konsegwenza t-tul tal-ħajja jiqsar. Il-pazjent għandu dritt li jirrifjuta trattament mediku straordinarju u ma jaċċettax trattament sproporzjonat li jikkaġuna tbatija insopportabbli u li ma joffrix tama. Dan id-dritt qatt m'għandu jiġi imrażżan. Iridu nuru kompassjoni ma' dawk li għaddejjin minn tbatija minħabba l-mart tagħhom, u speċjalment ma' dawk li riesqa lejn it-tmiem ta' ħajjithom. Fina l-koll dawn għandhom isibu empatija, viċinanza, għoża kbira, appoġġ u l-kura paljattiva neċessarja. Hawn min, meta jkun wasal fi stat kritiku dipendenti, jibda jħossu pis fuq il-qraba jew fuq l-oħrajn qrib tiegħu. Jgħidlek ma rridx insallab lil ta' madwari. Hawn min jibda jħoss dmir li ħajtu tiġi fit-tmiem għax qed ibati jew tilef is-sens tal-ħajja u x-xewqa li jkompli jgħix. Lil dawn in-nies iridu nakkumpanjawhom b'imħabba, qatt ma nabbandunawhom u nagħtuhom kull għajnuna li jeħtieġu fil-qagħda diffiċli li jinsabu fiha. Qatt m'għandna b'xi mod inġaluhom iħossu li jkun aħjar jekk itemmu ħajjithom. Madankollu, jekk din il-white paper issir liġi, min se jipproteġi l-persuni vulnerabbli minn pressjoni minn barra jew milli jħossuhom ta' pis fuq il-familja. Nixtiequ nuru l-apprezzament kbir tagħna għal tant familji li jieħdu ħsieb persuni b'mart terminali, għal ħidma prezzjuża ta' Hospice Malta. St. Michael Hospice huwa dawl ta' tama fis-soċjetà Maltija u ta' ħafna professjonisti u nies oħra li qed jaħdmu f'dan il-qasam fl-isptarijiet u djar ta' kura. Nitolbu għalihom biex ikomplu jżommu dejjem b'impenn kbir il-ħarsien tal-ħajja u d-dinjità ta' kull bniedem. Nitolbu biex il-koll inkunu dejjem ta' servizz għal min għaddej minn tbatija, bħalma allimna Ġesu ta' qalb ħelwa u umli. Ejjew noqtlu l-uġigħ mhux il-ħajja. Ejjew nuru kompassjoni u għoża sal-aħħar. Nagħtukom il-barka pastorali tagħna.